Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien meta Ġesu ra lil Natanajel risaq lejh qal hawn hu Iżraeli li jistħoqlu dan l-isem u ma hemm ebda għerq fih. Natanajel staqsih: Rabbi, kif sirt tafni? U Ġesu jiġbu: rajtek taħt is-siġra tat-tin qabel ma kellmek Filippu. Rabbi, qallu Natanajel, int l-iben ta' Alla, int is-Sultan ta' Iżrael. Ġesu jiġbu: qiegħed temmen għax għedtlek li rajtek taħt is-siġra tat-tin? Qatt tara ħwejjeġ akbar minn dawn. U żied jgħidlu: fis-sewwa ngħidilkom, qatt taraw is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla niżlin u telgħin fuq bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej, it-tagħlim tal-Evanġelju, nitnatfu minn dnubietna. Dan il-Vanġelu jiġi magħżul fil-festa tal-Arkanġli propju minħabba l-aħħar kelmiet ta' Ġesu meta biex jispjega li d-dixxipli qatt ikunu xhieda tal-glorja tiegħu isemmi wkoll l-anġli. Fis-sewwa ngħidilkom qatt taraw is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla niżlin u telgħin fuq bin il-bniedem. L-anġli huma dawk li dejjem huma quddiem il-preżenza ta' Alla, huma ħolqien ta' Alla, kreaturi ta' Alla, huma spirti puri. Meta anġlu jiddeċiedi, id-deċiżjoni tiegħu hija definittiva, id-deċiżjoni tiegħu tittieħed b'arfien sħiħ u brieda sħiħa. Dak li jsalva lilna li maħniex anġli, u forsi ta' dan nixtiequ nirringrazzjaw il-mulej li maħniex anġli, hija li d-deċiżjonijiet tagħna qatt m'huma perfetti, qatt m'huma definittivi. Speċjali meta niżolqu fin-niexef, dejjem il-mulej jsib minn fejn jaqbadna minn xarna jekk jibqalna u jsalvana, għaliex dejjem hemm xi ħaġa li ma ħallitniex liberi jew nażluh jew niċħduh. Ma l-anġli li huma spirti puri meta jażlu lil Alla jażluh b'mod definittiv għax huma spirti liberi, imma hemm it-traġedja wkoll ta' anġli li ċaħdu lil Alla. Huma l-ispirti ħżiena, mhumiex iżjed qawwijin mill-ispirti twajba jew minn Alla, għax ħafna drabi aħna fl-immaġinarju tagħna donnu impoġġu lil Alla u lix-xitan fuq l-istess keffa u ma nagħmlux sew. L-anġlu huwa ħolqien ta' Alla u anke l-anġlu li għażel ħażin jibqa' kreatura ta' Alla soġġett għal ġudizzju ta' Alla. Ix-xogħol tiegħu huwa li jinganna lill-umanità lilna biex nissieħbu miegħu u niċħdu lil Alla. X-xitan jaħdem biex ikollu iżjed soċi miegħu, biex ikollu iżjed nies bnedmin ingannati li jiġdu lil Alla bħalma ċaħatu. Alla imma il-ħina tiegħu jifrixa f'kull żmien u f'kull ġenerazzjoni. U dawn it-tliet arkanġli huma mibgħuta minn Alla biex jissiltu favur il-poplu ta' Alla u jibqa' fidej lejn il-mulej. Mikiel ismu jfakkarna li fuq Alla m'hemm ħadd. Kultant aħna ningannaw ruħna, isna nintilfu wara xi persuna, wara xi ħadd li għandu l-flus jew il-poter, kemm hu tajjeb li niftakru dak li jfakkarna Mikiel. Minu bħal Alla, fuq Alla m'hemm ħadd. Għalhekk dejjem obdi l-koxjenza tiegħek għax fuq Alla m'hemm ħadd. Gabrijel li wassal l-aħbarijiet li huma sbieħ imma fl-istess ħin jitolbu mill-qaddejja tal-mulej sfida. Il-Madonna semat il-Gabrijel jgħidilha li kellha tkun Alla, għaltlu ma kif ikun dan? U l-Gabrijel jgħidilha l-Alla
m'hemm xejn li ma jistax ikun. Għalhekk jismu il-qawwa ta' Alla. Gabrijel ifakkarna li għal Alla m'hemm xejn li ma jistax ikun. U Rafel, il-mediċina ta' Alla, jew Alla jfejja, ifakkarna li Alla jfejja il-ġisem u jfejja ir-ruħ. Li meta aħna għandna bżonn id-dawl tiegħu biex infiqu mill-ingann jew infiqu mill-assalti ta' Satana, tajjeb nitolbu l-ħniena tal-mulej u l-fejqan tiegħu. Nitolbu għall-edukaturi tagħna llum, imma nitolbu wkoll għal dawk li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa. L-edukazzjoni hija l-għajn ta' kull ġid, l-edukazzjoni tajba. Aħna rridu nitolbu li l-edukazzjoni tibqa' edukazzjoni għad-diversità. Bħalissa qed tiġi diskussa liġi li għandha l-periklu li tneħħi din id-diversità fl-edukazzjoni, din il-libertà li wieħed jaħseb dak li għandu jaħseb u li ma jkunx ippersegwitat u akkużat li jiddiskrimina għax għandu idejat differenti minn ta' ħaddieħor. Ejjew nitolbu għal min għandu s-seta jagħmel il-liġijiet u jtejjibhom biex jirrispetta l-kuxjenza tal-individwu, il-libertà tal-iskejjel tagħna u l-libertà ta' kull individwu. Aħna maħniex favur id-diskriminazzjoni tal-ebda persuna. Aħna favur il-libertà u f'din is-sena ta' sfida kbira mhux il-mument fejn nagħmlu liġijiet li jifirdu u jikkomplikaw il-ħajja tan-nies, imma hemm bżonn naħdmu flimkien għas-saħħa u l-edukazzjoni ta' wliedna. Nitolbu il-protezzjoni tal-arkanġli fuq pajjiżna, fuq id-dinja, mod speċjali f'dan il-mument u żmien ta' pandemija. Ejjew nitolbu b'mod speċjali llum bl-interċessjoni tal-Arkanġlu Mikiel biex aħna nipperswadu ruħna li fuq Alla m'hemm ħadd. Nitolbu bl-interċessjoni tal-Arkanġlu Gabrijel biex aħna qatt ma naqtgħu qalbna minn dak li jrid minna il-mulej għaliex għal Alla m'hemm xejn li ma jistax ikun. Nitolbu bl-interċessjoni tal-Arkanġlu Rafel biex fil-mulej dejjem insibu l-fejqan tar-ruħ il-ġisem billi nfittxu l-ħniena tiegħu u nkunu wkoll ta' fejqan għal xulxin. Nitolbu mulej biex tħares il-pajjiżna f'dan iż-żmien ta' pandemija, tkun il-faraġ tal-morda, il-qawwa ta' min qiegħed jieħu ħsiebhom, id-dawl għall-awtoritajiet tas-saħħa. Nitolbu għal ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Bl-interċessjoni tal-Arkanġli Mikiel, Gabrijel u Rafel nitolbuk mulej tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sid.